It-tnejn filgħodu fil-Parlament bdiet id-diskussjoni tal-emenda fil-liġi dwar il-ħatra tal-President. Din l-emenda hija waħda minn sensiela favur it-tisjieħ tas-saltna tad-dritt u l-governanza t-tajba. Fil-fatt, din l-emenda u oħrajn huma parti minn rakkomandazzjonijiet tal-Gvern li ġew milquha mill-Kummissjoni Venezja. Meta kienet jitkellem fil-Parlament, il-Ministru għall-Ġustizzja Edward Zammit Lewis spjega fuq il-passi bla preċedent li se jieħu l-Gvern billi l-President tar-Repubblika jinħatar bil-vot taż-żewġ terzi fl-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż. Zammit Lewis spjega li wara żewġ voti li ma jiksbux iż-żewġ terzi jidħol mekkaniżmu fis-seħħ u mbagħad il-President jintgħażel b'maġġoranza sempliċi biex ma jkollniex kriżi fil-kamp kostituzzjonali. Illi tagħmel anti-deadlock mhux biex jintuża, però biex inti tagħmel liġi effettiva. Ġifieri jiena l-obbligu tiegħi huwa l-ewwel li niġi u li jkun hemm diskussjonijiet bejn iż-żewġ naħat tal-Kamra mhux biex nintrappolaw jew nonsbu l-xulxin biex issir l-aħjar għażla tal-President. Dik hi l-intenzjoni, ir-ratio legis tal-leġislatur. Qal li dan il-mekkaniżmu dwar l-għażla tal-President huwa wieħed li anke saħqitu l-Kummissjoni Venezja biex ikollna liġi li taħdem. Id-deputat tal-Oppożizzjoni Chris Said kien wieħed mill-kelliema tal-Oppożizzjoni maqsuma u wera li hu kontra li wara żewġ voti biż-żewġ terzi li juru nuqqas taqbil jidħol fis-seħħ mekkaniżmu biex il-President tar-Repubblika jinħatar xorta. U allura l-abbozz 141 kif inhu ma jistax isib l-appoġġ tal-Oppożizzjoni għalkemm aħna naqblu li l-President għandu jinħatar biż-żewġ terzi. U ma jistax isib l-appoġġ kif se nispjega aktar il-qudiem propju minħabba l-imbirka fallback position. Il-Ministru għall-Ġustizzja Edward Zammit Lewis aċċena fuq il-passi li qed jieħu l-Gvern fejn qed ineħħi l-prerogattiva tiegħu dwar l-għażla tal-kap tal-Istat Malti. Il-President minn Malta Repubblika ta' 1974 sal-lum inħatar dejjem bil-mod li inħatar. Jiġi Gvern ħankun ċar, f'ċirkostanzi kostituzzjonali partikolari. Gvern illi minn dak li għaw fil-public domain għandu l-appoġġ popolari li għandu. U jiġi jipproponi illi jitlef prerogattiva ħankun ċaru. Prerogattiva bħal di illi tażar il-President ta' Malta u taqsama mal-oppożizzjoni, jekk mhix breakthrough dik, jekk ma napprezzawx il-good intentions dir-riforma, ma naħsibx illi nkunu qed nagħmlu ġustizzja ma li qed ngħidu. Intant it-tnejn filgħaxija l-Ministru għall-Intern kixef l-ipokresija tal-Oppożizzjoni illi nnota kif kien l-istess Partit Nazzjonalista bid-deputati li hemm illum li kienu qalu l-istess proposta li llum qed jopponu. Fid-dokument Nibnu fiduċja ġdida fil-politika tal-2015 ġie propost eżatt dak li qed jagħmel il-Gvern. Jiġifieri li wara żewġ voti biż-żewġ terzi għall-ħatra tal-President dan jintgħażel b'maġġoranza sempliċi. U allura għalfejn fl-2015 favur jew tiġi b'din il-proposta u llum 5 snin wara tiġi tgħid totalment bil-kontra.